L-ekonomija u l-kompetittività se nkunu qegħdin nittrattawhom għada. Illejla se niffukaw fuq diskussjoni dwar l-Ukrajna, se niddiskutu wkoll il-kwistjoni fil-Lvant Nofsani, importanti ferm id-diskussjoni hemmhekk, kif ukoll ir-relazzjonijiet mat-Turkija. U il-messaġġ li se nkun qed ngħaddi f'isem pajjiżna llejla partikolarment meta fejn tidħol il-kwistjoni tal-Lvant Nofsani huwa wieħed fejn nikkundannaw bil-qawwa l-attakk illi l-Iran għamel fuq l-Iżrael, nittamaw ukoll illi ma jkunx hemm eskalazzjoni min-naħa ta' Iżrael. U l-messaġġ mbagħad it-tieni messaġġ hemmhekk se jkun l-importanza li jkun hemm il-waqfien mill-ġlied. Ilna ħafna nitħattu fuq dan il-messaġġ, konna minn tal-ewwel li insistejna fuq l-importanza li jkun hemm waqfien mill-ġlied immedjat u permanenti, dak huwa il-messaġġ li se nerġa' nenfasizza fuq u llejla. It-tieni messaġġ se jkun li rridu nerġgħu nirripristinaw il-paċi. Ftit tal-jimilu f'Kastilja ilqajt il-familjari tal-vittmi jew tal-ostaġġi aħjar, il-kelma aħjar tal-ostaġġi tal-Ħamas illi inqabdu fis-7 ta' Ottubru, jiġifieri dak il-familjari Iżraeliti, u kienet xena taqsim il-qalb. Jiġifieri li tara tant familjari jibku quddiemek ma jafux jekk il-rabat tagħhom u mhix ħajjin u mhix mejtin għad għandhom it-tama ma dik it-tama forsi bdiet tintilef ukoll talbuni biex inwassal messaġġ fil-Kunsill Ewropew li beħsibni waslu b'mod ċar illejla illi jridu huma wkoll li jkun hemm il-waqfien mill-ġlied u jridu jerġgħu iħaddnu magħhom l-eżiż tagħhom. Dak huwa messaġġ li se nwassal b'responsabbiltà llejla. Imbagħad mill-banda l-oħra rajna wkoll li lqajna ġewwa xtutna ċkejkna Saleh biex tingħata l-kura medika darba illi korriet ġewwa Gaza. Fil-jiem li ġejjin se nospitaw iżjed tfal li se jiġu ġewwa pajjiżna u nagħtuhom l-aqwa kura possibbli anke minħabba il-korrimenti gravi li għaddew minnhom. Jiġifieri għandek din is-sitwazzjoni tant sensittiva illi fl-aħħar mill-aħħar qed ibatu vittmi miż-żewġ naħat. Aktar minn 32,000 persuna li mietet fuq in-naħa tal-Palestina, ħafna minnhom tfal, ħafna minnhom żgħażagħ u tfal u nisa. Jiġifieri dak li qed nitkellmu dwaru, u mbagħad fuq in-naħa Iżraelita wkoll kellek tant persuni wkoll mal-1400 persuna li tilfu ħajjithom ukoll. Jiġifieri din hija sitwazzjoni umanitarja traġika li għandna qudiemna u għalhekk inkunu responsabbli jekk ma nibatux anke minn dan il-Kunsill Ewropew messaġġ b'saħħtu ta' waqfien mill-ġlied, ta' twaqqif tal-atroċitajiet li qegħdin jiġru bħalissa u kruċjali nibqgħu nimbuttaw il quddiem dan il-messaġġ tant importanti tal-paċi. Nemmen li ninsabu f'mument li huwa sensittiv illejla u għada wkoll minn dan il-Kunsill Ewropew, nemmen li għandhom joħorġu konklużjonijiet b'saħħithom li jibgħatu dan il-messaġġ ċar u kbur ukoll li pajjiżna se jkun qed jibgħat dan il-messaġġ li huwa wieħed b'saħħtu.